Għal darb'oħra l-esponenti tal-Malta Labour Party ddikjaraw li mhux lesti li jippubblikaw ir-rapport tekniku tal-proposta ta' Muscat li jrid jibni power station li m'għandniex bżonn. L-aħħar dikjarazzjoni waslet mingħand l-istar candidate tal-Malta Labour Party Konrad Mizzi li qed jinbotta l quddiem din il-proposta li tfisser li pajjiżna jiġi dipendenti mill-privat għall-enerġija. Waqt il-programm Xarabank, Konrad Mizzi għal aktar minn darba sostna li l-Malta Labour Party mhux lesti li jippubblika dan ir-rapport. Għaxiex mhux tista' tippubblikaw qabel l-elezzjoni? Għalfejn wara l-elezzjoni tippubblikaw? No, il-findings diġà pubblikajnihom fil-ħin opportun nippubblikaw kollox. Fil-ħin opportun aħna nippubblikaw l-informazzjoni. Kemm Muscat kif ukoll Mizzi sostnew li sallum il-Malta Labour Party m'għandu l-ebda ftehim għall-bini tal-power station ġdida. Għalhekk kulħadd qiegħed jistaqsi jekk m'hemmx irbit kummerċjali x'qiegħed iżomm lil Labour milli jippubblika dan ir-rapport, speċjalment wara li d-deputat mexxej Lewis Grek kien wieħed lill-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon li se jippubblikah. Dal-istudju li sar se tkunu qegħdin tqasmuh lilna wkoll biex naraw fid-dettall eżattament fiex involvi. M'għandix problema nqasmu l-istudju aħna ġifieri l-informazzjoni li tista' tara dak kollu li għadna wieħed irid jista' jivverifikah. Dan l-istazzjon huwa infurmat li r-rapport kollu huwa disponibbli għand il-Malta Labour Party u dan ġie konfermat mill-esperti tagħhom stess. F'korrispondenza li għamilna ma' DNV Kima, Thomas Leonard jikkonferma li dan jeżisti u li qiegħed għand il-Malta Labour Party. Jidilna wkoll li dwaru li l-Labour iridu nistaqsu u li hu għandu jippubblikah. Matul il-programm Xarabank l-istar candidate Konrad Mizzi ikkontraddixxa l-proposta meta qal li jekk it-tankijiet tal-ħażna tal-gass ma jistgħux jinbnew fuq l-art lest li jagħmilhom taħt l-art. Dan ifisser li se jmorru kontra l-pariri tal-esperti mqabbda minnhom stess u kontra id-direttivi ambjentali tal-Unjoni Ewropea. One option li ġiet proposta li aħna ma semmejniex għax qatt ma star studju fuqha kienet pereżempju tankijiet taħt l-art. Però il-preferred option tagħna hija ċara li se tkun ġewwa Dellimara. U l-esponenti tal-Labour kull darba li jispiċċaw darhom mal-ħaj dwar ir-rapport tekniku u l-proposta ta' Muscat jispiċċaw jinfexxu f'tajjir personali. Shame on you! L-argument. Shame on you, Minister. Forsi deritlu l-Madonna u għaltlu hekk. Ħafna qed iqabblu din il-proposta ta' Muscat li jraħħas il-kontijiet mal-weda ta' tneħħija tal-VAT lura fl-1996 li ma' weda kienet ir-riżultat fit-taxxa ogħla tas-CAT u 33 taxxa ġdida fi żmien 22 xahar.